Is-Sibt 20 ta' Marzu 2021. Jum ieħor xokkanti għal pajjiżna hekk kif bosta kienu dawk li għal sigħat sħaħ segwew dak li kien qed jiġri b'rabta mal-arresti ta' numru ta' persuni li tresqu l-qorti tard filgħaxija. Fost dawk arrestati kien hemm Brian Tonna u Karl Cini ta' Nexja BT u Keith Schembri, l-ex Chief of Staff f'Kastilja. Minn dakinhar mill-qrati ħarġu ħafna dettalji uħud ġodda oħrajn li konna diġà smajnihom. Reġa' semma suppost loan li Keith Schembri tal il-Brian Tonna, għalkemm issa nafu li minkejja li Tonna kien iżomm kont ta' kollox anke ta' affarijiet żgħar ħafna, dettalji dwar dan il-loan mingħand Keith Schembri ma kien żamm xejn. Dwar l-iskandlu li jinvolvi l-ex Chief of Staff ma' Adrian Hillman żvelati dettalji xokkanti, manuvri ta' ħasil ta' flus, tixħim, konsulenzi qarrieqa, korruzzjoni u falsifikazzjoni, b'allegazzjoni serja li seħħet operazzjoni professjonali ta' ħasil ta' flus. Kollox qed jindika li kien hemm profit ta' kważi $6 miljun Amerikan li tqasmu bejn Keith Schembri u terzi persuni b'rabta mad-deal tal-magni tat-Times. Żvelati wkoll dettalji dwar email li ħarġet mill-kumpanija Casco mibgħuta lil Brian Tonna li kienet tgħid li Keith Schembri kellu jibqa' jitħallas paga mill-kumpanija billi jinħarġu ċekkijiet f'isem Mr. Keith Silvio Schembri biex dan imbagħad jgħaddihom lill-ibnu stess. Fatt xokkanti wara ieħor li jkompli jikxef il-kobor tar-reati kriminali li Schembri allegatament kien involut fihom. Din il-ġimgħa wkoll ġie żvelat li minn barra t-tieni talba l-maħfra ta' Vince Muscat il-Koħħu biex jikxef isem Ministru preżenti involut f'reati kriminali, fatt li xedt dwaru taħt ġurament fil-qorti, issa l-kabinett għandu fuq ħoġru wkoll żewġ talbiet oħrajn, dawk tal-Aħwa de Giorgio, li ddikjaraw fost l-oħrajn li lesti jikxfu l-ismijiet ta' ex-ministru u ministru attwali li dwarhom għamlu allegazzjonijiet serji ħafna. Net News taqsal il-Ministru Silvio Schembri jekk iħossx li għandu jagħmel apoloġija ta' kemm il-darba ddefenda lill-ex Chief of Staff Kastilja, kif ukoll jekk iħossux komdu bl-allegazzjonijiet li wieħed minn sħabu fil-kabinett kien involut f'reati kriminali. Iżda dwar il-ħafna drabi li ħareġ u għal Keith Schembri, il-Ministru ma wieġeb xejn, wisq anqas skuża ruħu. U dwar l-allegazzjonijiet dwar Ministru involut f'reati u qal li ma jistax ikun li kulħadd jitfattajn imbagħad ma jgħidx għal min qed jirreferi. Qed tikkwota x'qed jgħidu allegat tliet kriminali. U naħseb jien f'dal-pajjiż iridu nkunu responsabbli li jekk inti titfa' xi ħaġa trid tissostniha. Ma nistgħux inkunu nitfgħu il-ħin kollu t-tajn u ma nsostnuhomx. Jiena ġara darba li dil-persuna ħad toqgħod iddur mal-lewża u toqgħod tgħid qed tismek u qed tisma' tagħmel mhux tisma' tagħmel, jekk għandek il-fatti oħroġhom pija oqgħod kwiet. Sallum il-Prim Ministru Robert Abela għadu ma ħax passi dwar dan kollu u jidher li sa issa il-kabinett għadu ma ddiskutix it-talbiet il-ġodda l-maħfrit. Fl-istess ħin, Keith Schembri għadu miżmum arrestat fil-ħabs ta' Kordin u deċiżjoni dwar talba għal libertà proviżorja mistennija tittieħed nhar it-tnejn.